Qorti tal-appell tibdel sentenza ma ssibx ħati sit ta' fabbrika tan-nar dwar qtil involontarju. Vincent Falzon ta' 45 sena miż-Żurriq, sit il-fabbrika tan-nar Santa Caterina, fl-ewwel qorti kien immultat 7,000 euro wara li kien stab ħati ta' qtil involontarju ta' Zarem Barbara ta' 61 sena magħruf bħala Tamazzitu missier ta' 5 tfal. Falzon miet fi splużjoni fil-15 ta' Novembru tal-2007. Miegħu kienu mietu Alfred Kassar ta' 45 sena magħruf bħala ta' Bellinju li kien missier ta' 2 tfal, iżda fuq din il-mewta ma kienx instab ħati lanqas mill-ewwel qorti. Mix-xhieda ħareġ ċar li Falzon għamel dak kollu li seta' biex l-inċidenti ma jseħħux. Uffiċjalment Sargas iltaqet mal-Prim Ministru 18 il-xahar ilu. Laqgħa li jinżammet tal-kollox mistura min-naħa ta' Lorenz Gonzi u li saret magħrufa biss wara li kienet żvelata min-naħa ta' Sargas fil-jiem li għaddew. Iżda fil-verità l-Prim Ministru ilu sa mis-sena 2007 jaf bl-impjant ta' Sargas u dan għaliex fit-23 ta' Settembru tas-sena 2007 uffiċjali minn din il-kumpanija kienu tkellmu dwar il-pjani tagħhom li kienu qed jipproponu għal Malta f'intervista mal-Gazzetta The Sunday Times. Dakinhar huma kienu tkellmu dwar il-possibilità li Malta sal-2012 tkun waslet f'pożizzjoni li tipproduċi l-enerġija li jkollha bżonn mingħajr tniġġis. Dan ifisser li 20 xahar sħaħ qabel ma kien iffirmat il-ftehim sigriet ta' aktar minn 200 miljun euro mal-BWSC, Lorenz Gonzi kien konxju illi teżisti teknoloġija illi tħammeġ ħafna inqas u li kienet twassal għal roħs fil-kontijiet. Il-Prim Ministru kien jaf żgur bil-proposta ta' Sargas għaliex fost dawk illi lura fl-2007 kienu diġà qed jitkellmu b'mod pożittiv fuq dan l-investiment kien hemm John Dalli illi dak iż-żmien kien il-konsulent ta' Lorenz Gonzi. Lura fl-2007 Sargas kienet qed tappella biex jibdew isiru l-istudji neċessarji dwar il-pjani tagħha l-Malta u kienet anke resqet il-proposta illi x-xogħol fuq l-impjant tagħha jsir fit-Tarsnari Maltin. Bħala konsulent tal-Prim Ministru John Dalli kien qal li t-teknoloġija ta' Sargas kienet teknoloġija unika illi tista' taħdem sew f'Malta u li għandha l-possibilità illi tagħti lill-konsumatur prezzijiet stabbli u ħafna aktar baxxi. Madankollu minkejja li juljaf bil-proġett mill-inqas 4 snin u minkejja li jiltaqa' man-nies warajh 18 il xahar ilu, Lorenz Gonzi qed jibqa' jinjora il-pjani ta' Sargas. Il-Ministru tal-Finanzi ma jridx jorbot lilu nnifsu li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma jorħsu fis-sena li ġejja. Qal li jidher li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma ser jibqgħu fl-istess livell tissa, minkejja li ser tiżdied l-effiċjenza permezz tal-estensjoni l-ġdida tal-Power Station ta' Dellimara. B'dik l-effiċjenza tat-tistess li aħna saħħu nistgħu jidher qed immantnu il-kontijiet kif inhuma. Il-Ministru tal-Finanzi qal li kif kien mistenni, is-sitwazzjoni tal-Ewro iddominat id-diskussjoni fost il-Ministri tal-Finanzi tal-pajjiżi tal-Ewropa. F'din il-laqgħa ntlaħaq qbil mal-Ministru tal-Finanzi u l-Prim Ministru l-ġdid Grieg biex l-għajnuna finanzjarja tingħata lil Greċja f'9 Diċembru li ġej. Il-Ministru Tonio Fenek qal li fil-laqgħa tal-Ecofin saru wkoll sensiela ta' proposti biex tissaħħaħ iż-żona Ewro. Jersaq lejn l-aħħar fażi tiegħu il-ġuri ta' Mario Vella ta' 26 sena minn Santa Venera, akkużat bil-kompliċità fl-attentat ta' qtil ta' numru ta' pulizija. Il-każ seħħ 6 snin ilu fħal qormi. L-akkużat der kalm waqt l-aċċess immexxi mill-imħallef Michael Malija li qed jippresedi l-ġuri. Il-ġurati raw semgħu x'ġara dakinhar li allegatament l-akkużat flimkien ma' Marco Paċ magħruf bħala l-Pinsel fetħu n-nar fuq il-pulizija. Għall-akkużat qed jidhru l-avukati tiegħu Anġlu Farrugia u Edward Gatt. Il-General Soft Drinks inawgurat viewing gallery interattiva biex it-tfal isiru familjari max-xogħol li tagħmel din il-kumpanija. Din l-inizjattiva bejn illum u 23 ta' Diċembru se tiġbor fondi b'risq l-Istrina 2011. Il-gallerija li kienet inawgurata mill-President ta' Malta George Abela għandha l-iskop li tqarrab l-tfal max-xogħol li jsir fil-General Soft Drinks li tinsab fiż-żona industrijali tal-Marsa. Il-gallerija fiha logħob interattiv u turi wkoll filmat ta' kif wieħed mill-aktar xarbiet famużi tal-General Soft Drinks kien skopert u żviluppa tul is-snin. Il-Coca-Cola kienet inventata minn spiżjar fl-1886. Dak iż-żmien kienu jinbijaw 9 xarbiet tal-Coca kuljum.